L-attivitajja sabiħa immens li xinġibu wkoll il-parteċipazzjoni internazzjonali da tip ta' karozzi li kieku ma tkunx attività bħal di ma tarahomx u anki li s-suq m'għandix irsien biex nirringrazzja l-MIA li tuna di taxiway biex wieħed jista' jsuq fuqha u jtella dal-ispeed. Opportunità tajba għall-isportivi tal-motorsport li huwa tantu tant popolari wkoll f'Malta. Dan ukoll meta nqisu li din is-sena qegħdin inħabru li se nagħmlu trakka tal-karting. Allura hu iktar fervent fil-motorsport u allura hija ġurnata vera sabiħa.